Ma jistax ikun li f'dan il-pajjiż meta jkollna aħbar sabiħa għalkemm ċkejkna ikollna konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Imbagħad meta jkun hemm aħbar li mhux daqstant sabiħa minħabba żieda fil-prezz ħadd ma jkun jaf għax ħadd m'għandenja ruħu jinforma lil pubbliku. Illum li suppost qed ngħixu l-aqwa żmien skont dan il-gvern dawn is-sitwazzjonijiet mhumiex aċċettabbli. Dan kien il-kliem tal-kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar l-enerġija Jean-Pierre De Bono wara li mill-ewwel ta' Awwissu ċilindru tal-gass ta' 12 kg żdied b'euro, ċilindru ta' 15 kg żdied b'euro u 35 ċenteżmu u ċilindru magħruf bħala tal-catering żdied b'2 euro u 20 ċenteżmu. Għandna sitwazzjoni fejn il-Gvern Laburista jitkellem fuq komunikazzjoni, jitkellem fuq l-aqwa żmien, jitkellem fuq kif jinforma lin-nies u għandna sitwazzjoni fejn kellna nies li marru biex jixtru sempliċi ċilindru tal-gass u jsibu li l-flus li kellhom f'idejhom mhux se jservuhom għax iċ-ċilindru tal-gass ola mill-lejl għal nar iċ-ċilindru żgħir b'1 euro, iċ-ċilindru l-kbir biex nirreferu għalihom f'termini komuni li jirreferu għalihom in-nies ola b'euro u 35 cents. Jean-Pierre De Bono stqar li din id-darba il-Gvern Laburista din iż-żieda fil-prezz ħbija mill-poplu, għal kuntrarju ta' dak li ġara meta Joseph Muscat kien raħħas il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel b'2 ċenteżmi biss. Meta kellna tnaqqis fil-prezz tal-fuel ta' ċenteżmi u 2 ċenteżmi kellna aspettattiva kbira ġejja minnaħa tal-Prim Ministru u domna xi jumejn nistennew press conference kbira ħirġa minn Kastilja bil-fanfarra kollha. Kellna l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Enerġija ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi ħdej xulxin iħabbrulna it-tnaqqis ta' ċenteżmi u 2 ċenteżmi biex illum il-ġurnata żieda ta' 1 euro u 1 euro 35 ħadd ma jinforma lin-nies biha. Mhux aċċettabbli li qegħdin fl-2017 u ħadd ma jinforma lin-nies b'dawn iż-żiediet fil-prezzijiet. Jean-Pierre De Bono tenna jgħid li issa il-poplu Malti qed jistenna li l-Gvern Laburista jiskuża ruħu.